Gvern nazzjonalista ġdid iżomm dak li hu tajjeb u jibdel il-ħażin f'tajjeb. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza l-aħħar attività taħt it-tinda f'San Ġwan. Jekk aħna niġu fdati biex immexxu dan il-pajjiż, dak li hu tajjeb ser inżommuh u dak li hu ħażin sejrin nagħmluh tajjeb. Pajjiżna l-ewwel bit-tajjeb u bil-ħażin. Dak li hu tajjeb ser inżommuh u dak li hu ħażin ser nagħmluh tajjeb. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li hu għandu tama li l-poplu Malti ser jażel il-fiduċja mill-biża' u foka fuq il-biżgħat li xerret il-Partit Laburista matul il-kampanja elettorali u xejjen għal kollox dawn il-beżat. Ewlenin fost dawn il-biża' li qed ixxerret Muscat li taħt Gvern Nazzjonalista tistaġna l-ekonomija. Xatt li magħna l-ekonomija ma taħdimx. Aħna bnejnija l-ekonomija. Kif jista' jkun ma taħdimx magħna? Kif jista' jkun l-ekonomija ma tikbirx magħna? Kif jista' jkun l-ekonomija ma tkomplix tikber aktar minn qatt qabel, aktar milli għamlet illum? Simon Busuttil saħaq li taħt Gvern Nazzjonalista l-ekonomija mhux biss tkompli tissaħħaħ, iżda Gvern Nazzjonalista jieħu l-ekonomija fuq livell ogħla fejn jixirqilha. Mhux biss għandna track record, mhux biss se nkomplu fuq li hemm, mhux biss ser nibnu fuq dak li hu tajjeb, imma ser noħolqu opportunitajiet kbar u kbar ġodda. Tantu hekk illi l-weda tagħna hija illi noħolqu 30,000 impik ta' kwalità ġdid fuq medda ta' 5 snin. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar diversi proposti li ser ikomplu jgħinu l-ħaddiem iż-żgħir, fost dawn it-tnaqqis fit-taxxa s-sidien tan-negozji żgħar u tnaqqis fit-taxxa għal ħaddiema li jaqalgħu sa 20,000 euro. Dan minn barra l-proposta ta' roks ta' 5 ċenteżmi fil-prezz tal-petrol u d-diesel u l-impenn li l-prezz jibqa' taħt il-medja Ewropea tul il-leġislatura kollha. Simon Busuttil indirizza wkoll il-biża' li qed ixxerret il-Partit Laburista dwar il-futur tal-kaċċa taħt Gvern Nazzjonalista. Ivvintaw pereżempju illi il-kaċċa tispiċċa jekk ikun hemm il-Forza Nazzjonali meta għamilniha ċara li dik kienet kwistjoni li ngħalqet b'referendum. Aħna demokratiċi jekk il-poplu iddeċida nirrispettaw id-deċiżjoni tal-poplu. Hija kwistjoni magħluqa mhijiex ser terġa' tinfetaħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista xejjen ukoll il-biża' li taħt Gvern Nazzjonalista jistgħu jispiċċaw il-festi jew il-lob tan-nar. Xi darba aħna għadna jew pruvajna għaliex aħna konna fil-gvern. Isu qatt ma konna fil-gvern, aħna għamilna żmien fil-gvern. Għamilna żmien fil-gvern u l-festi dejjem hemm kienu u l-lob tan-nar dejjem hemm kien u ser jibqa' għax huwa parti mill-kultura tagħna, mit-tradizzjoni tagħna, miż-sbuħija ta' pajjiżna, mill-identità tagħna. Iva, l-identità kulurita tagħna, l-identità sabiħa tagħna mimlija il-wil. L-għażla li għandna qudiemna saħaq Simon Busuttil hija bejn it-triq ta' Joseph Muscat li ħamret ilna wiċċna u triq tal-politika onesta li biha se ndawru paġna ġdida għal pajjiżna.